Il-ġimgħa d-dieħla l-familji Maltin u Għawċin ser jirċievu il-ħlasijiet ta' Children's Allowance għall-ewwel 3 xhur tas-sena d-dieħla li jinkludu iż-żidiet imħabbra fil-baġġett tas-sena d-dieħla. F'konferenza tal-aħbarijiet, il-Ministru għas-Solidarjetà Soċjali Michael Falzon qal li fit-tieni Sibt ta' Diċembru se jitqasmu 9 miljun euro lil 42,000 familja li għandhom 63,000 wilt. Dawn se jinkludu żidiet imħabbra fil-budget lil dawk eligibbli. Dawn huma l-ewwel żidiet fiċ-Children's Allowance fi 11-il sena u f'ċertu każi anke 23 sena. Fost dawn se jiżdiedu ch-Children's Allowance lil familji bidħul gross ta' anqas minn 20,000 euro fis-sena. Illi żammejna kemmtna mal-poplu u wkoll illi rajna illi kull familja effettivament li jirrappreżentaw kull tifel u tifla f'Malta se jieħdu żieda. Ngħid biss li l-ispiża għal ċertu żidiet fejn jidħlu dal-qasam qed nitkellmu madwar 9 miljuni kull 3 xhur, ġifieri somma ta' 36 miljun. Il-Ministru Falzon spjega li ż-żidiet ivarjaw b'mod differenti għal kull każ. Fil-fatt, aktar minn 8,000 familja se jkunu qed jieħdu żieda diretta fir-rata li tvarja sa massimu ta' 96 euro fis-sena għal kull wilt. Aktar minn 12,500 familja se jibbenefikaw minn żidiet diretti jew indiretti fiċ-Children's Allowance. Mela, kif qed ta' Children's Allowances għandek min ħajjieħu flat rate u għandek min se jieħu skont il-qieħ tiegħu. Dika dejjem tvarja tajjeb, skont wieħed jitjib fl-inkam tiegħu allura għandek varjazzjoni. Inkwantu għal foster care, nfakkar li żdied madwar 40%, ġifieri hemmhekk kellek żieda qawwija minn 70 euro tlajna għal 100 euro fil-ġimgħa. U mbagħad ingħatat ukoll miżura oħra tal-budget li wkoll qed inżommu kemmtna hija li dawk li għandhom allowance għal tfal li huma disabled dika żdiedet b'25% oħra. Ġifieri kienet 20 euro fil-ġimgħa u tara tal-25. Il-Ministru Michael Falzon fakkar kif matul din is-sena il-Gvern għalla l-foster care allowance b'aktar minn 1,500 euro fis-sena. Huwa qal li dan kollu juri l-impenn tal-Gvern sabiex l-ebda tifel u tifla ma jispiċċaw f'riskju ta' faqar.